Il-Gvern qed jibqa' jostor il-fatti kollha dwar x'wassal biex fl-aħħar jiem kellna rekord ta' drabi fejn kellna nuqqas fil-provvista tal-elettriku. F'istqarrija firmata mill-Viċi Kap għall-ħidma fil-Parlament David Aġus, il-Partit Nazzjonalista qal li kemm il-Prim Ministru Joseph Muscat kif ukoll id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn naqsu milli jispjegaw il-verità lill-poplu. Dan fl-istess waqt, il-Ministru tal-Enerġija Joe Mizzi qal li dawn huma affarijiet li jiġru f'insult għal-poplu li kien imwiegħed l-aqwa żmien u iżda spiċċa tradut. Minflok tenna l-Partit Nazzjonalista, il-Gvern inqeda b'ħaddiema ħabbrika tal-Enemalta biex il-poplu jsir jaf parti mill-fatti. Għax wara li jingħad li ankra ta' vapur laqtet u għamlet ħsara kbira fl-interconnector, kulħadd jaf li bit-teknoloġija moderna tal-lum faċli wieħed ikun jaf li ma' vapur u x'in sar dan l-allegat inċident. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-poplu għandu raġun jistaqsi jekk hemmx assigurazzjoni mill-Enemalta għall-inċidenti simili u jekk ittieħdux passi kontra s-sidien tal-vapur. Dan kif il-poplu llum fem li l-Power Station ta' Muscat magħrufa bħala l-monument ta' korruzzjoni saret biss biex jinqdew nies li llum huma taħt investigazzjoni u li fetħu kumpaniji sigriti minflok. Il-poplu fem li min kien iffukat kif se jaqla lira għalih u sħabu nesa lill-poplu. Dan wassal biex illum qed inħallsu prezzijiet tal-gass li huma ogħla mill-bqija tal-Ewropa, frott ftehim korrott ta' dan il-Gvern Laburista mal-Azerbajġan. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista tappella lil korpi kostitwiti u lis-soċjetà ċivili biex tiddiskuti s-sitwazzjoni tal-enerġija f'pajjiżna għax jemmen li għandha tibda diskussjoni bis-serjetà għat-tieni interconnector. Dan hekk kif l-impjant f'Ragusa kien sar bi pjan li jkun jista' jieħu aktar minn interconnector wieħed. Dan kien il-pjan fit-tul li kellu Gvern Nazzjonalista u għalhekk tenni l-appell biex flimkien naħdmu għal fondi Ewropej għat-tieni interconnector kif sar għall-interconnector preżenti. Għax l-enerġija tal-interconnector mhux biss orħos iżda wkoll l-aktar waħda nadifa. Dan flimkien ma' sforz akbar għall-enerġija alternattiva bi skemi ġodda u aktar attrajenti, sostna il-Partit Nazzjonalista.